Komplit is-saga li qed iddur mal-isem ta' Yusuf Galja, il-persuna li minkejja li kien ilu madwar sena b'mandat ta' arrest Ewropew fuq rasu mill-Pulizija Ġermaniża tħalla jitnaq minn pajjiżna mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Galja, il-konsulent fis-settur tal-gaming, ġie arrestat fl-Italja, arrest li seħħ fuq każ isseparat brabta ma' investigazzjoni mwettqa mill-Pulizija Ġermaniża rigward evażjoni ta' taxxa. Yusuf Galja kien ġie arrestat waqt li kien vakanza fl-Italja ma' grupp ta' ħbieb fejn kombinazzjoni kien hemm miegħu l-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Il-Korp tal-Pulizija ta' Malta ma ta' ebda spjegazzjoni dwar kif u għal liema raġuni Yusuf Galja tħalla joħroġ mill-pajjiż minkejja li kellu mandat ta' arrest Ewropew. U issa l-Independent Police Complaints Board u l-imħallef ritirat Franco De Pasquale li jmexxih se jwettqu l-investigazzjoni tagħhom biex jaraw x'mar ħażin biex Yusuf Galja joħroġ mill-pajjiż. Dwar din l-investigazzjoni staqsejna lill-Ministru nkarigat mill-Pulizija Byron Camilleri li għalkemm ġie affaċċjat b'suġġett ta' importanza għażel li ma jibqax iwieġeb għad-domandi kollha ta' Net News. Il-time frame tal-investigazzjoni x'inhi please? Naħseb hemm il-liġi li taħtar li tgħid dwar kif jopera anke dak il-bord indipendenti dwar kwistjonijiet tal-pulizija li toħroġ mill-liġi u naħseb li kulħadd inkluż intom il-Partit Nazzjonalista kapaċi taraw dik il-liġi u allura mbagħad joħroġ kollox minn hemm il-proċeduri ta' kif jopera dak. Żewġ domandi dwar l-istess ħaġa jekk jogħġbok, Ministru. Ministru, żewġ domandi dwar it-termini jekk jogħġbok. Filwaqt li l-Ministru nkarigat mis-settur li qed taħt il-lenti bħalissa ma baqax iwieġeb għad-domandi ta' Net News, din il-Kamra tal-Aħbarijiet staqsit lil numru ta' deputati tal-Partit Laburista. Il-Gvern lest jippubblika l-inkjesta l-investigazzjoni li se ssir mill-Korp. Grazzi. Lesti tippubblikaw l-inkjesta li se ssir bil-Complaints Board tal-Pulizija? Jiena naħseb għadu stadju bikri biex sibtek ħassaqsini x'passi għall-Gvern u kont nirrispondi. Ma nafx passi għall-Gvern, għalhekk qed ngħidlek, jiġifieri. Issa naraw wieħed jirrispetta issa l-awtorità tal-eks imħallef. Naħseb iktar ħaġa importanti li hemm inkjesta qed imexxiha mħallef li għandu rispetta kulħadd. Mhux fil-mansjoni tiegħi li ngħidlek mhux ikunx ippubblikat jew li naħseb li dik hija xi ħaġa li jimxu mal-proċedura normali. Fid-dawl ta' dan kollu, il-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li l-Gvern jippubblika termini mogħtija lill-imħallef De Pasquale flimkien ma' time frame ċar biex titlesta l-investigazzjoni. Il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-Intern Joe Giglio qal li l-Gvern għandu wkoll jintrabat minn issa li jippubblika rapport sħiħ li se jħejji l-imħallef De Pasquale u insista li dan huwa pass żgħir li għandu jgħin biex nerġgħu nibdew nibnu l-kredibilità fil-korp tal-Pulizija.